presenta al Messir, Teleben, Telespiritus Santo. Amen. Alia Maria Santissima, Uri l-intijomna, għalikit mat-tartana, ġessu li twilet għalina, li tkun li bentijak bħalna. O ġessu tija jaffrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwih kolla, l-aktar dawk li għandhom bżonn taħnina tijak. Ek nirriflettu fuq l-ewwel misteru minn tad-dawla, meta ġessu jitammet fi xmara Ġordan. Imbagħad ġi Ġesu mill-Galilea lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitammet minnu. Imma Ġwanni ma ħallekx u qallu, jienu li ħtieġ nitammet minnek. U inti tiġi għandi, Ġesu qallu, inti għalissa ħallik minn dan, għax hekk jixraq li nimxu biex inkunu għamilna u temejna s-sewwa kollu. Imma Ġwanni ħalleh jitammet. Ġesu wara li tammet minnu fiħtela mill-ilma wara isma' wiet infetħu. Ura l-Ispirtu tal-la nieżel qisu ħamiema u jaqa' fuqu. U mismawiet instema' li ħin jgħid. Dan hu ibni l-Ażiż fih ħsieb tal-għaxqa tiegħi. Missierna li inti fismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema għegda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għatjalina li daħanix fit-tiġribi żeħlisna minn kull deni għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa, Marija, malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria l-Missir, liben u l-Spiritus Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammin. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik isma t-tartana, Ġesu li twilet għalina biex kun li bentijak bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn taħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misterju minn tad-dawla. Ġesu jagħmel l-ewwel miraklu. Fit-tieġ ta' Kana. Fit-tielet jum sar tieġ f'Kana tal-Galilea. U ommu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għal tiġ ukoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed imbit, omm Ġesu qaltlu m'għandhomx imbit. U Ġesu qalilha, aħna x'għandna x'naqsmu mara. Is-sejja tiegħi ma waslitx. Omm Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm sitt ġarar. Tal-ħaġar
imqeda imma l-ħasil tar ritwal tal-lut kull wahda minnhom tesa xi 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja imlew il-ġara l-bilma u dawk imlewhom sa xifer. Imbagħad qalilhom: issa ħudu minnu newluh lil dak li qiegħed jieħuħsib il-mejda. U huma marru jagħtulu. U daq l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu sejjaħ lill-arus u qallu: kulħadd li nbit it-tajjeb iservi l-ewwel. Meta mbagħad ikun ħadhom, iġibu dak inqas tajjeb. Imment li nbit it-tajjeb irfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu biex wera l-glorja tiegħu u d-dixxiepli tiegħu emnu fih. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħadd jalina, la daħandix fit-tiġrib iżalisna minn kull dan jammin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, uri l-inti omna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twelit għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi, afrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-arwieħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħinha tiegħek. Nirriflettu fit-tielet misterju minn tad-dawl. Ġesu jħabbar is-saltna tagħha. Kifra l-folol Ġesu tela fuq il-montanja għad bil-qeda u resqu leħ id-dixxiepli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid: ħenjin il-fuqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjin l-imnikta, għax huma ikunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa, għax huma jkollhom bwirithom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u laċċa l-ġustizzja, għax huma ikunu mxebbajn. Ħenjin dawk li jħennu, għax huma isibu l-ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom, għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom
U jgħalaw kull xorta ta' ħażen u kiteb kontra ta'kom minħabba fija. Ifirħu u tennew, għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Hekk kienu jippersegwitawhom lill-profeti li kienu qabilkom. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum, għatina llum, ħafrinna dubietna bħal ma naħfru l-minu ħadd jalina. La daħannix fit-tġrib iżgħalisna minn kull deni jammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin. Issa u fis-sija tal-mew tagħna amen. Glorja l-Missier. L-Iben u l-Spiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik jisma' tal-tagħna Ġesu li twilet għalina, rid tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, ħafrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u l-ġenna l irwieħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nirriflettu fir-raba' misterju minn tad-dawl. Meta Ġesu juri l-glorja tiegħu fuq il-montanja Tabor. Sittin wara Ġesu ħamijaw lill-Pietru u lill-Ġagbu u lill-Ġwanni. Telaħħom waħedhom fuq montanja għolja u tbiddel quddiemhom. U l-biesu sarabjat u jgħammex bid-dija tal-għaġeb. Ebda ħassil fid-dinja ma jista' jsir ġib ħwejjeġ bojju daqshekk. U dirilhom Elija ma' Mosè. It-tnejn jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru qal: Mallem, kemm sew li aħna hawn? Ħantellgħu tlettinet, waħda lik, waħda l Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'qabad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imma ġi sħaba u għattiethom u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan huwa Ibni l-Ażiż isma' lilu. Minnu fieħta u ħarsa madwarhom. Maraw li l-ħadd iżjed ħlif li l-Ġesu waħdu magħhom. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna ddubietna bħal ma naħfru l-minu ħadd jalina, la daħannix fit-tġrib iżgħalisna minn kull deni jammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Hekk nirriflettu fil-ħames u l-aħħar misterju minn tad-dawl. Ġesu iwaqqaf l-Ewkaristija. Huma u jieklu Ġesu ħall-ħobs f'idejh għal il-barka qasmu newlu lid-dixxipli u qal: ħudu kulu dan u ġismi. Imbagħad ħall kalċi f'idejh ratt il-ħajr newwilulhom u qal: ixorbu l-kol minnu, għax dan huwa demmi, id-demm tal-patt li xerret għall-kotra l-mafra tad-nubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob imbi ġdid magħkom fis-salta ta' missieri. Missierna, li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritent kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħanix fit-tġib iżalisna minn kull deni għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin
issa u fissija tal-mewtana min. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa, Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana min. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa, Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana min. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa, Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana min. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa, Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana min. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqa l-dejjem ta' dejjem ammen. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, om taħlina, ħlewa ta' maħtana. Slim għalik li gnajtu għal xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu għahna nibku nolf u fejdanna l-wittadmoħ. Eja mela avokata ta' dawar lejna, dawk lajnenti għak taħlina. Urina wredan it-trufnament il-ġesu frottin birek tal-ġuftijak. Oħanina, opija, oħelwa u Virgin Marija. Itlopalina għaddisa u malla, biex kun jistħajna dak li wedna Kristu. Titolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna, li jinti fisma wiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun tritent kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, Afrinna dobietna bħal ma naħfru l-minuħa tjalina, la daħanix fi tiġri biżalisna minn kull deni jammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost n-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa, Marija Malla, itla palina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa l-dejjem ta' dejjem. Ammen. Nitolbu għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatija, u mela l-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom, jistruħu fi slim, ammen. Għatija, u mela l-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom, jistruħu fi slim, ammen. Għatija, u mela l-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom, jistruħu fi slim, ammen. Litanija l-Madonna, mulej ħniena. Kristu ħniena, mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu ilqat tal-btana. Missier eternalla, ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina. Spirtum qaddes Alla, ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina. Imqazza Marija, itlob għalina. Imqazza Ommalla, itlob għalina. Ibqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina. Om ta' Kristu, itlob għalina. Om il-Knisja, itlob għalina. Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina. Om liżjed Safja, itlob għalina. Om liżjed Nadifa, itlob għalina. Om Muxebba, itlob għalina. Om Blateba, itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina. Om tal-Aġeb, itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, itlob għalina. Om ta' min salvana, itlob għalina. Xebba kollok aqal, itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina. Xebba kollok seta, itlob għalina. Xebba kollok ħniena, itlob għalina. Xebba dejja marbuta malla, itlob għalina. Mera ta' dusija, itlob għalina. Tron tal-erf, itlob għalina. Bitu tal-ferħtana, itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina. Amara ta' kull grazzja, itlob għalina. Amara ta' kull tieba, itlob għalina. Warda mistika, itlob għalina. Torri ta' David, itlob għalina. Torri ta' David, torri ta' Lavorju, itlob għalina.
dar tad-deb, itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina. Bib tas-sema, itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, itlob għalina. Saħħa tal-morda, itlob għalina. Ken tal-midenbin, itlob għalina. Faraġġ tal-mniktin, itlob għalina. Għajnuna tal-insara, itlob għalina. Sultana tal-anġli, itlob għalina. Sultana tal-patriarki, itlob għalina. Sultana tal-profeti, itlob għalina. Sultana tal-apostli, itlob għalina. Sultana tal-martri, itlob għalina. Sultana tal-konfessuri, itlob għalina. Sultana tal-verġni, itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina. Sultana mtella s-sema, itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes, itlob għalina. Sultana tal-Ordni tal-Predikaturi, itlob għalina. Sultana tal-Familja, itlob għalina. Sultana tal-Paċi, itlob għalina. Ħaruf tal li tneħħidu bit-tad-dinja, aħfrilna li tolbuk mulej. Ħaruf tal li tneħħidu bit-tad-dinja, ismana li tolbuk mulej. Ħaruf tal li tneħħidu bit-tad-dinja, ħenna lina. Nitolbu. O Alla, int li rrit li matħabbira tal-anġlu li bentijak s-sir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqaddsa Marija, għatina nitolbuk li lna li nistqarruwa o Malla, li kunu mejjuna mit-talb tagħha bl-istess Kristu sidna. Amen. B'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen.